Araħna, ma nwedux il-dak blazzi dak malta, għanna program intkom tafu fejn nimxu, najdu kelma, il-żommuha l-ħin kollu, noħdu attenti x'ngħidu, u ma wedux l-awwul hemm għad-dodġ. U da ma jistax, għaskik, għada, nisparixxu aħna, nisparixxu. Aħna, it-33 sparixxejna, ma jistax imexxi da. Ma jistax imexxi għax biex speċjal pajjiżek trid tkun tħobbu. Assenti ma jistax ikun li tkun tħobb pajjiżek u għax hemm ħadd ieħor li ma jaqbilx miegħek fil-politika. Għandu l-fidi soċjalista ħadd ieħor, jien għandi l-fidi soċjalista, inti m'għandikx għandek fidi l-bambinja f'xini, ma nafx xini. Ma nafx għax tista' ngħid jien illi jemmenda illi għandhom jikvernaw il-negozjanti, ma nafx, aħna nemnu li l-kotra għandha tikverna, li għandna nikvernaw għal-kotra, li għandna nikvernaw biex nagħnu l-fqir, biex nagħnu l-ħaddim, aħna dassu xi dil fidi tagħna, dat twemmin tagħna aħna, tiegħu ma nafx x'inhu, anzi jgħid li hu kontra dat twemmin, imma meta biex joħroġ tiegħu, qas nafu x'inhu. Mela da twemmin m'għandux. Il-pajjiż ma tal-ibda prova li jħobbu da, kif anzi l-provi kollha li tada li jobodu l-pajjiż. Għaliex? Kif jista' jkun aħna kull kwistjoni li kellna ma barra minn Malta u minnu? Dejjem żamda kontra Malta, dejjem f'kull okkażjoni kontra Malta.